Il-Caritas kienet l-ewwel darba li organizzat din l-ikla fl-2015, saret kull sena ħli fis-sentej li kellna l-pandemija. U għal-grazzja tal-Alla issa li l-sitwazzjoni stabilizzat ruħha, stajna nerġgħu norganizzaw din l-ikla. Din hija l-ikla li ssir propju fil-qalba tal-Knisja fil-Kurja tal-Arċisqof u tilqa' nies li huma fis-solitudni u għaddejjem is-sitwazzjonijiet diffiċli jew mhux m'għandhomx biżejjed mezzi biex kollhom ikla xierqa, allura pjaċir kbir li nistgħu nerġgħu nilqgħu il dawn in-nies propju fil-ġurnata tal-miliet li għalihom tkun ġurnata aktar jibsa mill-oħrajn. Ekst qari direttur tal-Caritas Nigat meta tul il-jum tal-ħadd f'jum il-miliet, il-Caritas sa 8 sena konsekuttiva provdit lill-familji li jinsabu fil-bżonn l-ikla tal-miliet. Din is-sena wara sentejn ta' pandemija, il-familji fil-bżonn setgħu jerġgħu jinġabru u jiklu flimkien qishom familja waħda. Fil-fatt blajnuna ta' Alfred Mizzi Foundation li provdit li kell kollu għal din l-ikla, kif ukoll l-uffiċċju tal-President li provda l-ħelu u St. Peter's Foundation li għenet fil-loġistika, il-binja tal-Kurja nbidlet f'restorant kbir u laqet fija madwar 550 persuna għall-ikla tal-miliet. Madana kollu din is-sena l-Caritas kienet preparata u adattata wkoll sabiex l-ikla tal-miliet kun tista' tasal għand il-familji fid-djarhom bikla professjonali kompluta bid-deżerta, preparata mill-istess Alfred Mizzi Foundation fejn b'kollox madwar 300 persuna oħra rċivew ikla sħuna u bnina f'dan il-jum tal-miliet. Fil-fatt is-sena mal-ikla ġewwa l-Kurja tal-Arċisqof hemm ukoll ġifieri dan xorta daw in-nies li huma ma jistgħux joħorġu mid-dar huma waħedhom pruvajna nilħuhom, għandna kollaborazzjoni mal-parroċċi wkoll permezz tas servizz ta' djakonija li qed jitwassal ukoll l-ikel lil daw il-familji. Kif spjegalna tajjeb Nigat, din is-sena l-Caritas m'offriġ biss ikel lill-familji fil-bżonn, iżda offrit diversi rigali sabiex tferraħ lil dak li jkun fil-jum tal-miliet u tkisser is-solitudni fil-waqt li provdit ukoll għajnuna fuq livell personali. Dan kollu seta' jsir grazzi għal volontira li qattaw il-miliet jgħinu fil-binja tal-Kurja jew iduru djaru jferħu lin-nies fil-bżonn. Net News tkellem ukoll ma' waħda mill-volontira preżenti fejn qaltilna li b'kollox kienu 200 volontir li jażlu li jgħinu lil Caritas f'dan il-jum minflok iqattaw il-miliet id-dar mal-familja tagħhom. Din is-sena għandna mal-200 volontir, 85 minnhom qegħdin qasmu l-ikel fid-djar fil-waqt li l-kumplament jinsabu magħna hawnhekk ġewwa l-Kurja fejn wara diversi laqat l-ewwel għenu fil-preparazzjoni għadna trasformajna l-Kurja f'restorant kbir bl-imwetu s-siġijiet, hemm uħud minnhom ħajservu l-ikel, uħud minnhom fil-kċina, għandna uħud qegħdin bil-qiegħda mal-mejda biex jassistu il-guests tagħna dawn in-nies li provdu naqdu magħna din is-sena fil-waqt li oħrajn għenu mal-mejda tal-kokkotina. Kollha kemm huma qed jippruvaw iferħu u jagħmlu ġurnata mill-isbaħ lil dawn il-mistednin tagħna llum. Din is-sena sorpriża kbira ma kenniex nies individwali imma inaqdu magħna familji biex jgħinu, ġifieri ġew bħala familja l-ġenituri flimkien ma' wliedhom li qed jgħinu hawnhekk. Fl-aħħar net id-direttur tal-Caritas Nigat stqar ma' Net News li huwa ferm importanti li l-poplu jingħaqad flimkien bħala familja waħda mhux biss fil-miliet iżda kull ġurnata tas-sena. Aħna dejjem kunu nixtiequ li kulħadd huwa ħafna nies li huma ġenerużi li jaħsbu fin-nies li huma waħedhom fil-familji tagħhom xi kultant fil-viċinanza tagħhom li wkoll joffru mejda u spazju għalihom. Però diha mhux biss għall-miliet imma mas-sena kollha li l-bniedem jirringrazzja l-Alla ta' dak il-ġid li għandu u l-affarijiet tajbin li għandu u jaħseb minnu inqas ix-xurtjat aħna ngħidu imma minnu f'sitwazzjoni li mhux bil-fors għandu l-ġid bħall-oħrajn. Preżenti għall-ikla organizzata mill-Caritas kien hemm ukoll il-familja Grek fejn flimkien mal-volontira taw is-sem tagħhom lil minnu fil-bżonn.